Parti mill-irwol tal-Kummissjoni huwa li jżid l-arfin tan-nies fuq il-ħarsien tal-annimali. Din se tkun l-ewwel priorità tiegħi. Dan huwa kliem Alison Bezzina, attivista u mara b'imħabba kbira lejn l-annimali li ġiet maħtura kummissarju l-ħarsien tal-annimali. Dan jagħti pariri diversi l-awtoritajiet li jagħtu sehem fil-qasam. Il-kummissarji ta' qabli ħadmu ħafna fuq affarijiet bħal liġi, rapporti investigattivi, però nħoss li fil-qasam ta' li nkunu viżwali u li nkunu preżenti u li nkunu fuq il-medja soċjali pereżempju, kienet xi ħaġa li kienet għadha trid issir u hija xi ħaġa li jiena nemmen ħafna fiha għax jekk nedukaw in-nies u intuhom it-tarif nibdew innaqsu il-każijiet ta' abbuż u negliġenza minħabba li n-nies ikunu iżjed aware ta' x'għandhom jagħmlu meta jkollhom annimal. Bezzina tkellmet ukoll dwar l-importanza neħdu ħsieb l-annimali domestiċi tagħna. L-aħjar mod, l-aħjar ħaġa li tagħmel meta verament tħobb annimal u li titgħallem fuq dik l-ispeċi, fuq dik il-breed. Ġifieri jiena pereżempju ngħid għalija l-ewwel darba li ġibt kelb 7 snin ilu, l-ewwel ħaġa li għamiltu ħadd courses kemm stajt, rajt kemm stajt, mort first aid course tal-klib biex jekk għall-ħarsqat kien jinqala xi ħaġa matul il-lejl u ma nsibx vett inkun naf x'għandi nagħmel u bekk ovvjament tallimt ħafna.